Aħbar ta' niket mill-Munxara u deċek kif raġel ta' 63 sena Mario Grima tilef ħajtu traġikament it-tnejn wara li nqaleb bit-trakter fl-għalqa tiegħu fi triq ras il-Bajjada fiż-żona magħrufa bħala tal-Sajjem bejn il-Munxar u Xlendi. Il-kelima tal-Pulizija konfermaw magħna dan l-inċident u qalulna li dan il-każ seħħ it-tnejn u mill-informazzjoni li kiseb Net News jidher li Mario nstab fid-9 ta' bil-lejl fl-għalqa tiegħu wara li sar rapport għax ma kienx irritorna id-dar. Mario Grima kien deskritt minn bosta bħala persuna maħbuba sew f'dan ir-raħal xkejken Awċi. Fil-paġina ta' Facebook tal-Pawlini Munxarin intqal li Mario kien parruċċan kbir li jinteressa ruħu ferm fil-festa speċjalment fejn jidħol il-lob tan-nar. Intqal li Mario kien ikun minn tal-ewwel biex sena wara oħra jagħti d-donazzjonijiet tiegħu u jgħin bruħu u b'ġismu fil-ħruq tal-lob tan-nar. Il-Maġistrat tal-Assa Bridget Sultana ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.